niklu anqas milli naħarqu Karl. Hemm diversi tattiċi li wieħed jista' juża. Aħna l-erba normalment insemmu l-aktar waħda illi aħna l-erba nemmnu illi tista' twassal li dak li jkun li di jagħmilha b'mod faċli. Il-famuż intermittent fasting. Fi aħna qegħdin ngħidu isma' jiena ħan ikkontrolla fix ħin niekol li kelli għandi bżonn fil-ġurnata, pereżempju. Bħal mod tal-kelma ħanibda niekol f'nofsinhar u nieqaf niekol fit-8. Qabel nofsinhar kċina magħluqa. Mela, żomm naqra. Bil-qalb kollha. Għax tajjeb li di nispjegawha kif għandna ċans li qegħdin bil-kwiet. Għax din popolari jew inkella qed tingħata ħafna popolarità. Iva. Mela, bid-differenza li sa ftit snin ilu konna nisimgħu persuni, mhux Mattejju sta, li jgħidulek kull ftit u spiss. Sewa. Kull ftit u spiss. Illum qegħdin ngħidu jew inkella qegħdin nisimgħu fosthom Mattejus ukoll illi hemm sistema oħra. Mela, persuna illi qam fis-7 ta' filgħodu. Prosit. X'jagħmel? Mela, ejja ħanamlu xedjul. Prosit tassew. Jekk ma jimpurtax. Laqqas xejn, jiddependi il-persuna x'inhu Karl, tgħidli xi ġifieri. Iktar ma persuna u obeżi, aktar hemm tendenza li jkun dak li jgħidulu insulin resistant. Illi l-insulina tiegħu ma tkunx qed taħdem fil-ġisem kif inkunu nixtieqha. Din il-problema normalment tiġi l-aktar minn ikel proċessat illi speċjalment ikun ġej minn zokkor. Mela ħatilqu minn hemm. Jekk bniedem huwa obeżi u hemm kategoriji differenti ta' obeżi, ngħidu obese 1, obese 2, saħansitra anke obese 3. Huwa l-aktar tip ta' bniedem illi ħajibbenefika minn dan li jgħidulu l-intermittent fasting. Ifisser illi minnu lin minn ma tantx għandu xi ħamżejjed ma jibbenefikax minna, jibbenefika wkoll. Imma l-aktar li ħajja benefika huwa persuna li huwa akbar fil-pis, għandu aktar ammont ta' xi ħamżejjed. U grazzi kif semmejt inti Karl, pereżempju qam fis-7 ta' filgħodu. Tlaqna. Irrelevanti minn x'kien qam. Għax l-iktar importanti huwa li ħares u jgħid lura jiena fiex ħin kiet l-aħħar il-bieraħ. Issa jista' jkunu noqogħdu attenti hawn. Illi għajtina kiet l-axħar per eżempju fis-6. Imma sa' 9 kont għadni dak it-tiċ qed nixrob il-cocktails. Dak huwa xorta kaloriji. Ejja ħan nitkellmu fuq ġurnata normali ma. Ġurnata normali. Mela, ħan nibdija bdejta dolodu, per eżempju, qomt fis-7 ta' filgħodu, smajt il-Mattejus u qal isma' ħuli trid li f'kafe u ilma sa xejn. Prosit, mela, qam fis-7 ta' filgħodu u jista' jieħu kemm irid. Kafe iswed, te iswed, ilma still, ilma sparkling, mela l-bar miftuħ. Mela, zokkor xejn. Zokkor xejn, ħalib xejn, biskutelli xejn. Dan il-bar miftuħ u qed iservi kafe iswed, te iswed, ilma still, ilma sparkling. Tista' tħalli l-lumija tom, tista' tħalli l-arinġa tom, tista' tagħmel nanihom, imma mhux il-juice tal-arinġ, mela mhux orange juice naturali jew għar minn hekk artifiċjali. Ilma kemm jista' jkun iktar qrib in-natura. Famuż. Issa, jekk dan ir-raġel il-bieraħ kiel jew spiċċa jiekol fit-8 ta' filgħaxija. Ħanibdija llum. Ħanibdija llum. Però trid tibda minn xamil filgħaxija. Fiex kien kiet l-aħħar filgħaxija? Mela, all right. Pereżempju, kielt fid-9. Fid-9, prosit. L-aħħar li kieltu ma mistejt xejn. U daqshekk, waqaft, kxina magħluqa. Mela jekk jiena nikkalkula idealment 16 sija wara, dak ħajġu is-sija ta' wara nofsinhar. Mela jiena fis-sija għandi permess li nikol. X'se nikol, please? Mela, l-ideali illi niklu ikel illi huwa l-aktar primarjament iffukat fuq proteini. Li huwa? Qed nitkellmu fuq laħam abjad, laħam aħmar, f'ammonti kontrollati, ħut, tajjeb, forsi xi Greek yogurt, forsi xi bajt. Dak li jkun hemm min għandu apparti il-preferenzi għandu anka ikel li forsi ma tantx qabel miegħu, intolerant. Inti qed tgħid li tieħu l-lunch? Idealment, jekk inti saru s-sija ħadd ikol il-lunch. Ħadd iħu l-lunch. Ekku, għax inti. Jekk inti ħadd rep, pereżempju, chicken rep bil-ħassu ta' dan, pereżempju. Għandi r-riservi tiegħi fuq affarijiet li huma proċessati, imma ma rridx niftihem ħażin. Imma fuq ir-rep, pereżempju. Fuq ir-rep, ma rridx niftihem ħażin. Mela jekk jiena ħadd sellit. Prosit. Bit-tadam, bir-rukola, u forsi xi daqsxejn ħjara, u ħadd pereżempju li nafs daqs 300 grams sider ta' tiġiġ. Okay. Tajjeb hekk? Issa,
jiddependi mid-daqs tal-bniedem ukoll. Ġifieri, 300 grams forsi għal dal-persuna jistgħu jkunu aċċettabbli. Jistgħu jkunu wisq għal ħaddieħor. Tajjeb, ġifieri jiddependi il-mara, il-ġeneru jkunx mara jew raġel, jiddependi bniedem kemm huwa attiv. Il-kobor sa ċertu punt, ġifieri ma jfissirx li inti iktar m'għandek xaħam aktar tista' tiekol, għax xorta hemm punt li tajt isma' jekk jiena nikol iktar minn hekk xorta żejjed. Li tinfissillek u lina fissija mhux allawt nibla kollox. Mela, iktar milli l-idea li huwa li niklu f'darba, isibu illi aħna biex u daħna naslu għalih ukoll insostnu ġisimna fejn kunu qed nitimgħu il-muscles tagħna biex inrabbu dak li jgħidulu toning, illi l-idea li niklu pereżempju f'darbtej idealment fit 3 jew 4 drabi fil-ġurnata. Bejn is-sija u x'ħin. Bejn is-sija u d-9 pereżempju jekk ħarġa jispiċċa jikol fil-disa. Inti qed tgħid mhux li pereżempju mela konti li 16-il sija ma nikol xejn. Proset. U mbagħad kif qont filgħodu bdejt nieħu l-kafè bla sokkor jew te jew ilma, eċetera, eċetera. U fis-sija l-lawt li tibda tiekol. Sa x'ħin l-lawt li tibda tiekol? Mela, iktar milli disa ta' filgħaxija? Proset, mela, ħanuġi bil-mistoqsija tiegħek u ħanaqqa biex dak li jkun jifhimna sew. Mela, inti għandek 8 sigħat illi fihom għandek iddaħħal l-ikel li għandek bżonn. Mela di mhux kwistjoni ta' iktar ma mbagħad il-ġuħ iktar aħjar, hija sistema ta' I restrict time. Ħanasar, ħanagħlaq il-gap illi fih ħanikol jien, mhux ħanikol fiex nifettilli. Inti qed tgħid il-ħanut tal-ikel ħajiftaħ bejn is-sija u d-disa. Daqshekk jiena ħobb ngħidha kċina miftuħa bejn is-sija u d-disa. Pereżempju, ta' kollox ħajjiddependi mis-stil tal-ħajja tiegħi. Jekk jiena nasal id-dar u l-familja tkun qed tistennini u niklu flimkien fis-6 ta' filgħaxija, ħanikol magħhom fis-6. Imma jekk ir-raġel il-mara tasal id-dar fid-9 ta' billejl, ħanoqgħod ngħidilha ħej, inti għamel li trid, jiena qed nagħmel il-fasting, jiena ħanieqaf nikol fis-6, ma jinteressanix li qatt tal-ħimjak fid-9. Le. Kunċert illi dak li ħa tagħmel fejn jidħol il-pjan tal-ikel. L-importanti li tagħmel 16-il sija sajjem. L-ideali, prosit, illi nagħmlu 16 konsekutivi, hemm min jgħidli ma nwassalx. Ħażin jekk nagħmel 14, 13, 12. Ir-restrizzjoni fil-ħin, Karl. Edha hemmhekk l-aktar raġuni illi aħna aktar ma nċekknu l-ħin. Anqas hemm possibilità li dak li jkun jiffanga. Bidi nista' nagħmel 20 sija? Mela, imbagħad huwa rakkomandat illi jekk aħna naqbżu ċertu ħin, ejja ngħidu iktar speċjalment minn 24 sija, nagħmlu dan taħt supervizjoni medika. Mela, jekk aħna minna 16-il sija, u mbagħad l-kxina fetħet fis-sija, jien għandi ċans niekol u ovvjament hawnhekk ħajjibda proċess fejn inti tibda idder lilek innifsek bikel li huwa xira għalik. 100%. Xwara kollox inti ħatibda tħobb lilek innifsek. U ħatibda tibdel l-istil ta' ħajja tiegħek. Mela aħna qegħdin ngħidu għalhekk mhux qed nifhem sew. Kif għadna fil-ħodu te kafe ilma dejjem bla zokkor. Fis-sija tiftaħ il-ċina u hemmhekk għandek il-lawdi li tibda tikol dik ix-xi ħaġa basta li tevitaw pasti, kremiet, ħellu, kejkijiet, ġelati, x'inkella tkun qed titħaq bik innifsek. Karl, hemm spazju għalihom dawk kif ġiet tkellimna jiena u int, però idealment dawk ikunu għall-special occasion, għal dak it-tiex li sejna resibt fil-għaxija. M'għandix tiex illum jiena. Illum m'għandekx tiex nhar ta' tlieta toħodha break u sewwa tagħmel. Tajjeb. Mela, l-ideali huwa li nażlu ikel li narfuh. Mela jekk ħriġt platt, ideali wkoll li dak il-platt ħanpenġih forma ta' salibek, ħanpenġih salib fuq maqsum ferba. Fit-tizju, maqsum ferba. Illi żewġ kaxxi minn dawk l-erba' mela nofs il-platt ħaxix. Idealment qed jokkupah ħut jew laħam abjad, jew laħam aħmar, imbagħad pereżempju parti minn dawk iż-żewġ kaxxi jista' jkun hemm xi żewġ bajdiet. Jista' jkun hemm xi naqra Greek yogurt. Taf li hawn platti hekk maqsumin ferba. Jiena toġobni l-idea. Wow, platti. Tajjeb ħafna. Ordiri hawn ħwienet li jbijawhom bl-irħis daw platti maqsumin hekk ma xaw minnhom fi tlieta u minnhom ferba. U interessanti dan li qed tgħid. Ħanejdlek għalfejn. Għax hekk aħna għandna nofs il-platt magħmul mill-proteini. Issa hawnhekk ikun hawn saħibna Mark illi Mark ġieli kien u ma nafx għadux vegetarian. L-importanti li proteini. Jekkux laħam abjad, jekkux tofu, jekkux spirulina illi jieħdu anke l-vegetarian. Protein. Protein.
U ħanasal għalfej qed ngħid hekk. Għax pereżempju Mark, fl-opinjoni tiegħu dak li jkun jkollna inqas protein għal iktar ħaxix u nifhmu għax hu l-linja tiegħu hija mod ieħor u ħanitkellem fuq għalfej jiena qed ngħid nofsu protein. Mela jiena ġej minn ambjent illi apparti jiena sportiv u studjat fuq l-isports, eċetera, aħna nafu wkoll illi kulħadd ħajixjieħ Karl. U jsibu differenza kbira bej anzjan u fraġli u anzjan u b'saħħtu għabbażi ta' kemm għandu muskulatura. Iċ-ċans li jiena jkolli 70 sena u naqa' id-differenza bej jekk inweġġax ħafna jew ftit jew kważi xejn. Skont il-muskulatura. Skont il-muskulatura. Mela. U x'ħaj sostni ħafna dik il-muskulatura? Il-proteini. Il-proteini. Mela anke jekk ġew minn vegetarian sources tal-ġen. Ma hawnhekk għandna bżonn aktar għarfien. X'inhuma proteini, x'inhuma n-nutrienti, nisimgħu ħafna u għadna probabilment għadna ma reġistrajnihomx eżattament moħħna. Ħaniftaħ daqsxejn fuq Karl. Mela, l-ewwel u qabel kollox, l-ammont li għandi bżonn jien, inti, eċetera, l-ideali ikun hemm nutritionist illi tkun taf il-fatti fuqna li ħataħd minna pjanta l-ikel personali. Għax li joġob lilek, l-istil ta' ħajja tiegħek, ix-xogħol tagħmel inti mhuwiex li nagħmel jien Karl. Dik number one. Imma bħala linja gwida, għax hawnhekk nixtiequ dak li jkun jagħmel l-iktar pass importanti li huwa l-ewwel pass, huwa li jekk naqbdu platt u nofsu ikun proteini, hemmhekk tlaqna diġà fuq bażi tajba ħafna. Fit-terz liħor, fil-kwart liħor, skużani, ħajkun hemm il-ħaxix. Iktar ma jkun hemm kuluri f'dik il-parti tal-platt, iktar ma jkollna kuluri differenti ta' ħaxix, aktar fih sustanzi, vitamini u minerali li għandna bżonn. Fit-tarf liħor, iva, nistaw ukoll nieħdu xi ftit patata, jew ross, jew ċiċri, jew kinwa, jew pereżempju ħadd slice hops. Iva, dawk li jgħidulhom complex carbohydrates, karboidrati komplessi, għandhom posthom ukoll. Mela aħna ma neħxinux għax nieħdu slice hops, aħna neħxinu għax kollox fil-ġurnata inkunu kilna aktar minn li ħraqna. Ġurnata wara l-oħra, jum wara jum, xar wara xar, dak jammonta. Issa. Allora dak li jkun nistħar li jgħidli, jiena ma nistax nieħu dik ix-xi ħaġa tajba. Apart il-ta' kultant, mela ngħidu aħna fil-weekend, is-sibt filgħaxija, il-ħadd wara nofsinhar, fejn inti insejt ftit dak li tagħmel is-soltu u ħadd break. Apparti minn hekk, jekk aħna nibqgħu b'din is-sempliċi gwida ta' nofs il-platt għandi l-protein, ftarf minnhom għandi l-ħaxix, jiena orrajt jekk pereżempju ngħid flok ma ħadd xi ross, xi naqra pereżempju patata, ħadd xi ħaġa daqsxejn iktar proċessata, ħadd xi ftit aġin, ħadd xi rep pereżempju, però għalfejn dawn kemm jista' jkun m'għandhomx ikunu regolari dawn l-affarijiet li huma proċessati Karl. Għax hemm tendenza kbira illi peress illi ma jimlewniex fil-maġġoranza jiena ma nħossx li kilt biżżejjed. Mela jiena hemm ċans illi nerġa' mmur fil-friġġ jew nerġa' mmur fil-freezer jew xi ħaġa u nkompli niekol. L-ikel naturali mhux ġastax ħalaqulna l-bambin u allura għalhekk nippreferuh. Imma number one, trabbejna bih minn żmien żemżem. Dan l-ikel kien minn dejjem. Mela l-bniedem kapaċi jarfu u jiffunzjona bih ħafna ħjar minn xi ħaġa li għadha ġdida. Daw is-soft drinks, speċjalment dawk li ma mimlijin zokkol Karl, għal-sistema tagħna tant għadhom ġodda illi moħħok illi qisu cash register laqqas jirreġistrhom dawk. Qas jarafhom. Isek inti ma ħadd xejn. Fis-sens ma jimlikx, però jagħmilek kif sara. Ġifieri imqar kieku pereżempju dan ma jimlikx ma m'għamilekx sara tgħid u iwa. Imma it-sokkor nafu kemm jagħmel deni lil-nies. Illi bħal speċi, apparti ħsara fis-snien, ħsara fl-għada, min għandu eżempju l-PCOS qed insemmi ftit. M'hawnx professjoni li nafa l-inqas jien illi tgħidlek hu it-sokkor għax ħajjagħmellek il-ġid. Mela jekk xejn diġà għandna raġuni validissima għalfejn dak l-ikel li speċjalment ġej minn sokkor ma neħduhx b'mod regolari. Waħda. Issa. Mela bej ngħidu aħna fil-każ li qed tiġib inti Karl is-sija ta' nofsinhar u d-disa ta' billej dak li jkun qed jiekol li għandu jiekol, kif semmejna jiena personali anke mill-istudji li joħorġu biex aħna nsostnu l-muskulatura tagħna,
tajjeb illi nieklu f'darbtej fit-tlieta forsi anka fuq 4. Mela li għandi nikol fil-ġurnata, nista' naqsmu fuq darbtej 3 jew 4. Imma jekk m'għandix ġuħ, ma nisforzax biex niekol dik ir-raba waħda. Ma nisforzax biex jiena nara li kilt kollox, jekk ġismi qed jurini l-intlejt. Għanna per eżempju, ħanitkellem fuqi, jiena saru 7 sulħin tal-ikel per eżempju. Sew. Donnu bil-fors it-tikol, anke mak m'għandekx ġuħ, dak li qed tajt. Ma x'inti mdorrijek, jiena min jgħidli. ċek. Jiena ma nagħmilx number 2 jekk ma nieħux kafe u sigaret. Għax indorrijek. Alla ħares kulħadd irid kafe u sigaret biex jagħmel number 2. Mela id-drawwiet tagħna faċli nħawduhom ma id-drawwiet ta' kulħadd. Jew kif jaħdem kulħadd. Jiena min jisma' programm bħal tagħna kalta f'xejduli, kif ma jistordux mal-art dawk li ma jieħdu xejn filgħodu. Forsi inti sinjor tissordi. Forsi le, forsi qed tibża li tissordi. Ifisser li jiena Karl u l-maġġoranza tad-dinja nistordu wkoll le. Ok, xaħat t-tjajd li u għalek nkun qed naqra l-messaġġi ta' għaliex ħafna drabi forsi tarawni li kun qed naqra l-messaġġi nażel il-messaġġi għax ċertu messaġġi. Ċensura. Ma jkunux nistgħu naqraw. Xaħat t-tjajd li provajt qed nagħmel dak li qed jgħid Mattejos inqast, però tinsiba diffiċli ħafna is-16 siegħa għaliex tiskanta mal-13 l-14 sija jaqbadni ħafna ġuħ. Mhux problema. Però jina smajt illi dak huwa l-aktar ħin importanti li żomma għaliex dak il-ħin ikun qiegħed verament jiekol ix-xaħan veru. Mela, ħan għamel laqġej statement qawwi Karl. Kif hawnhekk kemm il-darba ġejt jien nitkellem kontra idejat bħal trid bil-fors tikol kull 3 sigħat, illum ħan għamel statement qawwi ieħor. Min jgħidlek li bil-fors trid tagħmel 13, 14, 15, 16 qed jaża' ukoll. Għax jekk aħna ħanaslu għat-target tagħna illi jiena nikol inqas milli naħraq, issa jekk domx 12 sija, jekk domx 13, jekk domx 16, jekk kollox fil-ġurnata kilt inqas milli fil-verità ħraqt, jiena miexi fi triq tajba. Mela għandek anke ħafna nies illi jiklu kull 3 sigħat u jsibuhom tajjeb, għandek ħafna nies oħrajn jgħidli jiena ħossni qisni għasfur. Ma nintela qatt. Sirt skjaf tal-ħin, kull 3 sigħat irid nieqaf niekol. Isu ma nix baqgħet ta' x'tant nikol ftit u spiss li taqbiżli. Issa, iktar ma bniedem huwa obeżi, iċ-ċans huwa illi inqas ħajajnu li jiekol kull 3 sigħat. Għax kif ġieli semmejna, aħna rridu naraw li l-insulina għal perjodu estis idealment għal minu ħanerġa' nirrepeti speċjalment obeżi, illi l-insulina nżommuha baxxa. Ħalli aħna dik li jgħidu l-insulin resistance kemm jista' jkun nibdew naħdmu biex infejquha. Għax, skużani Karla x'nintilef. Kompli. Għax, hemm tobba mhux wieħed jew tnej jgħidlek ma tistax tkun healthy u tkun insulin resistant. Issa, ironikament, min jieħu l-insulina mhux suppost isum. Bħal min mhux suppost isum min bata minn eating disorders. Mela ħanerġa' ngħid, aħna dejjem nieħdu parir mediku f'każ speċjalment ta' mediċini u kundizzjonijiet mediċi u f'każ li xi ħadd jixtieq jipprova jew ifettillu jagħmel iktar minn 24 siegħa sajjem. Dika kruċjali li nirrepetuha. Issa, kif aħna qed insemmu l-fasting li ħanikol li għandi nikol idealment fuq parir ta' nutritionist li għamlet l-pjan bejn ngħidu aħna is-sija ta' filgħodu u d-disa ta' billejl, hemm min jippreferi illi jiekol 3 darbit kull jum imqasma mal-ġurnata. Hemm min jippreferi jiekol darbtejn imqasma mal-ġurnata. Li jiekol 6 darbiet. Però ħana ġen nirrepeti. Aktar ma bniedem huwa kbir, fid-daqs aktar jidher li ħajbenefika mis-sawn. Mill-bqija, l-iktar ħaġa kruċjali ħanerġa' ngħid għax ma nixbaqat. Hija li jiena ħanikol inqas milli ħanaħraq. U kif ħanaħarqu dan? Bil-noqgħod bil-qiegħda? Le. Hemm funzjonijiet li nagħmel ta' kuljum jiena ħinkollu xejjeridi. Hekk qed naħraq jien anke jekk bla ma naf. Xogħli nagħmel l-eżerċizzju ma naħarq ukoll. Dak li jkun hemm barra x'jista' jagħmel. Anke sempliċiment Karl, jekk qiegħed fuq it-telefon nippassiġġa jiena u nitkellem. Jekk pereżempju nagħmel il-faċendi, għal mod tal-kelma ngħin lir-raġel ngħin il-mara fil-faċendi, għax xogħol ta' kuljum jott ukoll fil-ġurnata jiena kemm ħraqt. Però l-iktar wieħed effettiv. Eżerċizzju illi huwa programmat. Illi jiena ngħid imqar għandi nofsija kollox.
darbtej minn tal-inqas idealment 3-4 fil-ġimgħa. Illi fih qed inħaddem ġismi kollu. Qed inħaddem ġismi kollu idealment il-muskulatura tiegħi, għax meta jiena ħaddem il-muscles tiegħi, meta nżid dak li jgħidulu il-muscle tone, it-toning tajjeb, awtomatikament ħanolli aktar il-metabolizmu. Iġifieri kemm ġismi anke jaħraq kaloriji anke bil-qiegħda. U di importanti nifhmuha, illi meta inti tħaddem il-muscles anke bil-qiegħda ħatkun qed taħraq aktar kaloriji milli kont taħraq qabel meta kont tkun bil-qiegħda xorta. Ok, semmejt il-metabolizmu, ma jgħidux li jekk inti ma tikolx il-metabolizmu jorqod. Jekk ma tikolx, mhux jekk ma tikolx ta' spiss. Mela u hawnhekk ħanerġa' nirrepeti, noqogħdu ħafna attenti, ma rridux illi aħna trabbejna feta illi jekk ma tikolx kull 3 sigħat ħadd tistgħu metabolizmu. Issa mmorru għall-estrem ieħor, jekk ma tagħmilx 16 sigħa sajjem ħatwaqqaf il-metabolizmu. Le. Da kollha huma ħmerijiet. Għax l-aktar li jgħod huwa kemm tiekol u iva it-tieni l-aktar importanti minn fejn ġej dak l-ikel. Għax minn fejn ġej dak l-ikel bniedem irid ikollu rieda tal-azzar biex pereżempju jikol l-imbarazz, jikkalkula l-mod tal-kelma illi għandu bżonn 2000 kalorija. U dawk l-2000 kalorija jġibhom minn burger bit-chips ġurnata u jaqfem. Għajd li inti xħajja jedi kelli kil burger bit-chips waqsek f'ġurnata sħiħa. Kieku jien ngħid għalija jien ħruq ta' stonku għaxtu dwejja nervi naqra. Kemm hu żbaħ inġibhom minn ikel naturali illi grazzi għalih nista' nikol aktar għax dak is-sabiħ. Badri inti ma noqgħodx nikkalkula il-kaloriji jew le. Hemm tattika Karl illi jgħoddu tanqas kaloriji. Issa, fejn tista' tkun bejwet u ieħor. Apparti jiena ma nagħmilix, jiena taqbiżli daw għandhom programmi jgħoddu jdaħlu x'kielu. U jtihom kemm kielu kaloriji, kemm kielu proteini, eċetera. Biex titgħallem iva biex tgħid ara, mela l-frott l-aktar li jtini carbohydrates, kien hemm xi ħadd li kien qalli protein. Mela mhux vera, mela l-frott carbohydrates l-aktar li jtik biex jgħalmek biex tkun taf xemm fl-ikel tiegħek huwa tajjeb. Imma isibu li hemm madwar 20% potenzjali mhux kull label ta' ċertu labels li jmorru żmerġ. Mela jista' jkun li fil-kaloriji jista' jkun issa kaloriji mi fejn jiġu mill-ammont ta' proteini, karboidrati u xaħmijiet. Jekk jiena mort 20% żmerġ, pereżempju, jiġifieri fuq il-label ktibtlek li għandek 1000 kalorija hawn. Jista' jkun li realistikament għandek 1200 f'dak il-prodott. Mela inti ma tiġ toqgħod tkun skjaf ta' dawn l-affarijiet għax dawn mhumiex perfetti. Tgħidli jekk nikol naturali u nagħmel is-sistema tal-platt tiegħek sistema perfetta ngħidlek le. Imma x'inhu l-ċans li ħadd tkun iktar korrett? Iċ-ċans huwa dan. Illi għax dak li kellu huwa naturali, mela ħajimlik, mela inti ir-riskju li tibqa' dej għax inti għadek ma ntlejx ħajonqos. U kif nistgħu wkoll naraw illi aħna niċċekkjaw jekk ilniex biżejjed Karl. L-ewwel nett bdejna biħlu l-ilma. L-ilma. Cheers. Cheers. Jekk jiena nidra qabel ma niekol nieħu tazza jew 2 ilma nibda nokkupa ċertu spazju. Illi bih anka meta kilt jew qed niekol jien qed nintela. M'għandix għalfejn nibqa' dej. Issa, il-logħba ta' wħud ta' fejn tintilef Karl. Illi jgħid jiena ħadd gost niekol. Dak li jagħtaw fuq il-mejda fuq il-platt. Mela inti titqis l-ispazju fejn ħadd ikol bħala spazju sagrosant jekk għandek problema ta' xaħam għala. Għax hekk inti kilt b'żaqqek mimlija komdu fuq is-siġġu, it-tentazzjoni hi dak li qed nara dak li speċjalment qed nilħaq ħaniklu. Anka jekk m'għandix ġuħ. Mela din hija l-mejda tal-ikel tiegħi, hawnhekk jiena ma ndaħħal xejn li f'dak li għandi bżonn niekol. Ħallik mill-ħobża, ħallik mill-pakket tal-buti, ħallik mis-sinjura jew mis-sinjur li ġablek is-second helping u l-gallettini isna ħammutu bil-ġuħ, ħallik minn qed jgħidlek nieħu għalija jekk ma tieħux minn dan. Ħota. U ejja mhux darba ngħixu, inti responsabbli tiegħek innifsek. Għandek problema jew le? Tixtieq li solvi problema jew le? Jekk le, u tgħidilhom iwa l-kollox. Jekk iva jekk għalik priorità, jekk lilek mhux tħallik taqfel il-lazz, jekk lilek mhux tħallik tażeħ ħwejjex li tixtieq, jekk lilek mhux tħallik tilab mat-tfal u man-neputijiet, għalik mhux problema, ibqa' kull. Le ma tħossokx b'saħħtek mhux imbilli tajt. Bodi issa hawnhekk titkellmu dwar sleep apnea pereżempju. Hija waħda mill-kundizzjonijiet illi timmanifesta ruħha jekk tkun
iktar u iktar piżejjed. Għadiri, dik l-ewwel waħda ma torqodx komdu. Nalik li rqattu ma rqatx. ċertu affarijiet ma tistax tagħmilhom, ċertu ġieħ li rkoppa tuġak iżjed minħabba il-piż u ħafna affarijiet li ma ngħid xejn ġdid affarijiet illi nisimgħu. Mhix faċli. Żgur li le. U ma xejn faċli għaliex sakemm ma terġa' inti jew mhux se terġa' sakemm ma dderri lilek innifsek b'dixxiplina ħatuġak xi ftit rasek, ħadd tisma' l-istonku saqqek igorru. ħataqbiżlek iċ-ċinga u tajt u semmi lil xi ħadd li ġie nieqes u tajt ara dak mhux nieqes ġie miskin x'ħami hawn mela ħammur nikol. U ħanoqogħdu nsibu ħafna skużi minn dawn. Ewwel wieħed jgħid. Prosit, kemm int onest u nies jassoċjaw ħafna miegħek Karl, prosit. Mela, habits, dawit u behaviors, kif inġib ruħi? Iktar ma nirrepetihom, aktar isiru naturali fija. Mela jekk jiena l-ewwel darba qatt inħabber rasi għax smajt il-Grasso jgħid fuq il-programm ta' Karl biex ma ħalli xejn fuq il-mejda. L-ewwel darba qatt nifli. Għamilta darba. Għamilta tnej, ma t-tielet darba second nature, tiġi naturali. Jiena hawnhekk ma nżomm xejn. Kemm il-darba ħajdulek, hu xi ħaġa, hu xi ħaġa, hu xi ħaġa, jgħidulek l-ewwel darba, t-tieni darba, t-tielet darba, jajjew, jiddejqu, jafu x'ħatkun ir-risposta tiegħek, imxiet ukoll. L-eżerċizzju l-ewwel darba, it-tieni darba tuħ ta' laħam, it-tielet darba drajt immur, kemm naqas tuħ ta' laħam, kemm qed nieħu pjaċir, bdejt nara riżultati, ħaġa ġib l-oħra. Karl